fuq l-aqwa dieta li qatt għamilt jien fl-2018, Karl. U mhux ħanqliblek fuq l-ikel. Għamilt dieta illi dak kien perjodu sfortunatament minħabba għażliet li għamilt jien kif qed jgħid kien illi kont anke qed nistembaħ fit-tlieta ta' filgħodu u għall-bidu kont qed ngħid kombinazzjoni dik. Dħalt infittex u bdejt nara li fost l-oħrajn min jistembaħ fit-tlieta ta' filgħodu qisu bejjew wieħed ieħor dak il-ħin għax ikollu livelli għoljin ħafna ta' stress. U jiena kont naf li għandi livelli kbar ta' stress dak iż-żmien. U kont iddeċidejt isma' xbajt daqshekk u ħanagħmel dieta. X'kienet id-dieta, Karl? Illi qatt il-kalendarju biex nara x'kelli f'dawn l-aħħar xarej tlieta bdejt ngħid dik jista' jagħmilha ħadd ieħor. Nista' ngħaddijielu. Dik m'għandix għalfejn nagħmilha daqshekk ta' spiss. Dik pereżempju nista' nagħmilha darba fix-xahar minflok darba kuljum. Dik nista' nara min ħanqabbad jekk hemm bżonn nibda nkellem nagħmel kuntatti ġodda biex jibda jagħmel li hu. U f'daqqa waħda f'perjodu żgħir, apparti li kkalmajt, jiena serraħt rasi illi jisma' anke kien waqt il-programm ta' Karl, hemm min qed iwieġib lill-mowbajl. Hemm min pereżempju qed jistenna li xi ħadd ġej mhux jiddependi kollox minni, mhux kien tlaqt minn hawn daw is-satej li għamilt ma' Karl, irrid nara kif ħanerġa' ġib lura dawk is-satej għax dak ġen, dak huwa stress. U ħafna nies dak li żball li nagħmlu. U minn hawn insellmilhom hawn minnu pereżempju fissat fl-indafa. U ħansaqsi mistoqsija mingħajr ma niġġudika. Għandek bżonn tfarfar kuljum? Għandek bżonn taħsel l-art kuljum? Għandek bżonn taħsel il-ħwejjeġ pereżempju daqshekk ta' spiss jew tista' tiġborhom flimkien. Għax dak li aħna nażlu illi nagħmlu awtomatikament qed jieħu l-ħin ta' dawk l-għażliet illi iddeċidejna għax hija deċiżjoni li ma nagħmilx. Mela jekk jiena noqgħod ngħid ara ħi jien għandi ġurnata sħiħa innaddaf illum, dak ifisser illi la ddeċidejt hekk f'dik il-ġurnata ma ħanagħmel xejn li fin-naddaf qed le għall-eżerċizzju, qed le pereżempju għat-tisjir, qed le li pereżempju noħroġ nitkellma mal-ġara, qed le li l-kollegi tiegħi nkellem ftit qabel jew wara x-xogħol, għax iddeċidejt illi nagħmel ġurnata innaddaf. Tgħid li tindif mhux importanti, da żgur. Imma hemm min jista' jgħinek fih. Hemm it-tfal pereżempju li tista' anke inti di vera toġobni jien. Jużawha l-aktar l-Amerika dis-sistema qabel fl-Ewropa wkoll. Il-tfal mhux intihom il-pocket money qishom intitolati għalih. Isma', inti għal-mod tal-kelma llum ħatejni fil-ħasil, għada ħatejni biex nitwu l-ħwejjeġ u grazzi għalhekk, għax pereżempju llum ikun issibtu l-ħadd, grazzi għalhekk il-ħadd wara nofsinhar intik il-pocket money. Jekk le, ħanderrik bil-lesta d-dinja tax-xogħol. Illi jekk inti ma tmurx ix-xogħol m'għandekx paga. Tista' kif qal Ken tgħix mingħajr paga, imma bil-loans tal-lum, bin-neċessitajiet, kemm ħadd tħossok li inti komdu jew komda fis-soċjetà li qegħdin li ma jkollokx introjtu. Mela ħanderrik minn issa. Illi inti ħadd tagħmel ċertu tasks li qed tgħin lili bħala ġenituri għax wara kollox id-darrija ta' kulħadd mhux tal-ġenituri biss. Tajjeb kulħadd għandu bżonn u ħadd għalmu ħafna li jmittidu. U grazzi għalhekk ħajkollok ċertu pocket money. Mela qed ngħinu lil xulxin, frankajna l-ħin, issa mbagħad skonx nagħmel bih. Joġobni ħafna kif irraġuna Ken. Mhux kemm inqattaħin fuq is-sufan mal-mara u mal-kelb illi jott, għand tfaħħa fuqi, x'qed nagħmlu dak il-ħin. Jekk itnej fuq il-mobile aljenati, jekk itnej qisu għadna x-xogħol. Mela aħjar ngħidu isma' jiena flok lezzjat flimkien, għandna sija flimkien. Imma dak il-ħin il-mobile wiċċu l-isfel, silent.